Meta mqabbel mal-2013 ma' 600 single parents jinsabu f'inqas riskju ta' faqar wara li dawn ukoll qed jaraw titjib fil-qagħda ekonomika u soċjali tagħhom. Dan tħabbar aktar kmieni din il-ġimgħa minn studju dwar il-qagħda tal-familji Maltin. Din hija biss kategorija waħda minn diversi li raw titjib fis-sitwazzjoni tagħhom grazzi għal ħidma tal-Gvern maħsuba sabiex il-ġid jilħaq lil kulħadd. Dan wara li r-rata ta' dawk f'sitwazzjoni ta' ċaħda materjali naqset b'aktar minn nofs f'5 snin. Din hija r-raba' sena konsekuttiva li kien hemm tnaqqis fir-rata ta' dawk f'riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali biex issa laħqet 19.2% lanqas rata mindu beda jsir dan l-istħarriġ fl-2005. Meta mqabbel mal-2013 dan ifisser tnaqqis ta' kważi 5 punti perċentwali. Dan ukoll b'kuntrast tal-bejn l-2008 u l-2013 meta n-numru ta' dawk f'qagħda vulnerabbli kien tela bi 18,000 persuna minkejja l-wegħda tas-suppost tnaqqis ta' 6,540 persuna li l-Gvern ta' dak iż-żmien kien wiegħed bħala l-kontribut ta' pajjiżna għall-Istrateġija tal-Unjoni Ewropea kontra l-faqar u l-esklużjoni soċjali fl-Ewropa. Il-kuntrast ukoll jidher mal-bidla fil-Gvern fl-2013 meta n-numru ta' dawk f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali naqas b'16,000 persuna. L-aktar sezzjoni tal-popolazzjoni fejn kien hemm titjib fil-5 snin li għaddew kien f'dawk ta' taħt 18-il sena bit-tnaqqis ta' 7,000 persuna li kienu f'sitwazzjoni vulnerabbli fl-2013. Rata li tirrifletti wkoll il-ħidma tal-Gvern f'dan il-qasam fost l-oħrajn it-tnaqqis qawwi fl-ammont ta' żgħażagħ jirreġistraw. Intant skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fl-2017 id-dħul disponibbli tal-familja medja kien ilaħħaq is-27,722, żieda ta' kważi 5,400 euro jew 24% meta mqabbel mal-2012, meta l-familja medja rat żieda ta' 5% fl-għoli tal-ħajja skont l-indiċi tal-prezzijiet bl-imnut.